Jien Sister Teresa nsellimlek kun il-eka l-programm ieħor għaqdef fil-barra fil-fond il-paċi miegħek. Insejħu Trinita qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija. Il-lezzjo divina llum tippreżentalna xena oħra interessanti fuq xiex nirriflettu. Xena li għadda minna li mallem tagħna Ġesu meta kien hawn fostna. Naraw flimkien x'talima jrid jagħtina Ġesu minna. Se niltaqgħu ma' żewġ aħwa nisa li tnejn li huma kienu jħobbu ferm lilli mallem. Meta Ġesu kien jgħaddim ir-raħal tagħhom għejd li sassibu għandhom. Darba din Marta stidnitu flimkien mal-Apostli biex jippranzaw għandha. Marta sintendi min jaf kemm affarijiet xtrat biex tagħmilhom ikla kif imiss hekk għandu jkun u ma' setta mattinati kif ngħidu bil-Malti daħlet fil-kċina biex tibda tisjir. Meta wasal Ġesu flimkien mal-Apostli, Marija oħta preferiet li ma titlifx l-okkażjoni li tisma' t-tagħlim minn Ġesu. Min minnhom għażel l-aħjar? Ejjew nirriflettu flimkien. Ġesu jgħid li kienet Marija li għażlet is-semmi tajjeb li ma jittieħdilix. Ġesu eżis semmija, irid jinsisti miegħek u miegħi li bħala dixxipli tiegħu rridu nagħmlu opri tajba mal-proxmu iva bħalma għamlet Marta miegħu u mal-Apostli, imma dan mhuwiex biżżejjed. Ġesu jrid li qabel kollox id-dixxipli tiegħu ikollhom imħabba lejn il-kelma qaddisa tiegħu. L-opri tajba li nagħmlu mal-proxmu jridu jkunu il-frott li joħroġ minn dik l-imħabba. Ħanaqra s-silta kif insibuha mill-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 10, versi 38 sa 42. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħal u laqitu għandha waħda mara jisimha Marta li nkella oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu, "Mulej m'intix tara kif uħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi?" Mela jgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha, "Marta, Marta, inti tieħu rasek u taħseb wis u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ. Imma isma' minni ħaġa waħda hi meħtieġa. Hi Marija oħtok li għażlet is-sem it-tajjeb u dan ma jittieħdilix." L-Evanġelu kif qegħdin naraw ipoġġi qudiemna mistoqsija importanti. X'tip ta' problemi għandha qudiemha d-dinja? Materjali jew spiritwali? X'inhu dak li qed ikiett il-bniedem bżonnijiet materjali jew spiritwali nerġa' ngħid? Għaliex m'intix ferħana llum int? X'm'għandekx tfajla jew m'għandekx flus? M'għaddekx minn xi eżami? Irċevejt xi inġustizzja jew marit? Xi problema fil-familja? Jew għax fil-fond ma temminx li inti maħbub minn Alla, li fajneħ tiswa tant li abbanduna lill-ibnu għalik. X'faqar għandek int? Materjali jew spiritwali? Huma mistoqsijiet importanti biżżejjed u konkreti ħafna u għandna bżonn jien u int naħsbu fuqhom. Għax hemm għażla u lil Marta Kristu jgħidilha li joħta Marija għamlet l-aħjar waħda. Għaliex? Għax din Marija ndunat li l-problemi tagħha kienu spiritwali mhux materjali, il-ġuħ li kellha kien spiritwali. Kienet taf x'għandha bżonn u taret dritt leħ, intafat f'riġlej Ġesu biex tiekol mill-frak li jaqa' mill-mejda tal-mulej. Dan il-ġuħ għal Kristu u l-marka tal-bniedem imdawwal li jaf xi jrid li għandu l-erf. Ħin il-bniedem li dejjem ifittex lil Kristu, ifittex u jkompli jfittex sakemm isibu. Kif tgħid l-għanja tal-għanijiet, jien fittext il-maħbub ta' qalbi, fittixtu mingħajr ma sibtu. Jien mbagħad sibtu fl-aħħar lil dal-maħbub ta' qalbi, għannaqtu miegħi u ma nitilqu qatt. Eżatt. Kristu hu ċar, illum int qed tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ materjali li jgħaddu li huma duħħan. Ħallik minn dan l-inkwiet jgħidlek Kristu. Ħalli fidejn Alla u jeħodlok ħsieb kollox hu. Int fittex il-verità, l-erf veru, fittex lil Kristu, fittex li tidħol fil-misteru tiegħu, fil-misteru tal-għajt. Dan bissu meħtieġ
Fl-aħħar mill-aħħar nibqgħu mibluwa ta' is-semmija kemm sempliċi t-triq. Iva, Kristu waħdu u biżżejjed għalina. Is-silta ekku mill-Vanġelu tal-lum tgħidilna biex ma naħlux ħajjitna niffattikaw iż-żejjed f'dak li hu materjali imma nagħtu importanza għal dak li hu spiritwali. Qed nindunaw f'dix-xena waqt li Marta kienet tant imħabbta, oħta Marija qadet bil-qiegħda tisma' lill-imgħallem. U żgur li tmur tisimgħu Ġesu kien jaf xi jgħid, ma kienx se jdejqek bi kliemu, però il-biċċa xejn ma oġbot lil Marta u kif smajna marret il-minta ma' Ġesu dwar l-imġiba ta' Marija. Kif jiġrilna aħna u ġveru ħafna drabi insibu min jikkritikana. Din talbet lil Ġesu qaltlu ibgħat lil Marija minn ħdejk u ikkmanda li jitmitt idejha u tgħinni. Ġesu m'għamilx dan, anzi qal lil Marta bil-ħlewa kollha ta' nafuh lill-imgħallem tagħna jallimna bil-ħlewa. Int tieħu rasek wisħi Marta u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ. Isma' minni Mart, ħaġa waħda hija meħtieġa, hija oħtok Marija li għażlet is-sem it-tajjeb u dan ma jittieħdilix. Issa jien nixtieq nistaqsi. Jien u int. Ma' min ser inxebbħu lilna nfusna? Ma' Marta jew Marija? Issib minnu maqtul bit-taħbit tal-ħajja għax jieħu rasu jinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, fuq in-negozju tiegħu, ħabber rasu fuq ġidu u flusu. Iħammem fuq saħħtu għax forsi fissa li għandu xi marda. Imma ma jaħbad xejn ma' rasu dwar ruħu, dik ir-ruħ li jeħtieġlu jaħseb fiha biex isalva. Hemm min jinkwieta bisħieq fuq kollox, forsi anqas jorqod biżżejjed bil-lejl, imma mbagħad kemm jaf jaħseb fuq il-mewt, fuq il-ġudizzju u l-kont li jeħtieġu jagħti lill-Alla meta jmur qudiemu. Jibqa' l-fatt li fejn hemm it-teżor tiegħek hemm hija qalbek. U tajjeb li intu jien illum eżis semmija nistaqsu lilna nfusna x'inhi l-iktar li qed jippreokkupani, lil xiex nagħti l-aktar importanza f'ħajti jien. Kemm importanti li nażlu dak li għażlet Marija, titlob, tisma', titlob ifisser tiftaħ il-bib għal mulej sabiex ikun jista' jagħmel xi ħaġa biex jirranġa l-affarijiet li qegħdin ifixkluk fil-ħajja tiegħek. Kull bniedem li jagħmel dmiru imma li ma jiftaħx il-bib lil mulej jirriskja li jsir biss professjonista. Għandna bżonn eżis semmija nagħtu valur lit-talb. Mhux dak bħal pakkagal imma dak magħmul bil-qalb li jwassal biex inħarsu lejn il-mulej, biex nisimgħu lill-mulej, biex nitolbu lil dan il-mulej. Nisimgħu l-iktar ħaġa importanti kif għamlet Marija, ekku meta ntefat f'riġlejh. U kemm importanti li jkun segwit l-atteġġjament ta' din Marija. Tisma' lil Ġesu u tħares lejh waqt li Marta oħta tkompli għaddejja bil-faċendi tad-dar. Il-kelma tal-mulej hija ċara. Marija għażlet l-aħjar parti, dik tat-talb, dik tal-kontemplazzjoni flimkien ma' Ġesu. Fajnejn oħta dan kien ħin mitluf, kif kultant naħsbu li hu mitluf anki aħna. Marija tieqaf biex tħares lejn il-mulej bħal tifla maġba. Minflok taħdem bħalma kienet qed tagħmel oħta l-attaġġjament ta' Marija huwa dak it-tajjeb għaliex kienet tisma' lill-mulej u kienet titlob f'qalba. Ekku, dak li jrid jgħidilna l-mulej. L-ewwel xogħol fil-ħajja eżis semmija huwa dan, it-talb. Ma kif għedna mhux it-talb tal-paroli, imma talb tal-qalb permezz li nifqu inħarsu lejn dan il-mulej u nisimgħu il-leħen prezzjuż tiegħu ikellimna fil-profond ta' qalbna. U aħna nafu x'jagħmel it-talb? Jagħmel eżis semmija il-mirakli. It-talb jagħmel il-mirakli, iva, mirakli quddiem il-problemi li hawn fid-dinja, li għandek fil-familja, problemi personali. Imma disgrazzjatament hawn ukoll dawk li huma pessimisti. Dawn il-persuni jgħidu xejn ma jista' jinbidel, il-ħajja hija hekk. Il-bniedem pessimist jasal biex jgħid għalfejn titlob,
nitilqu kollox, il-ħajja hija hekk, inkomplu għaddejjin, nagħmlu dak li nistgħu u daqshekk. Dan huwa l-atteġġjament ta' Marta narajjin li kienet tagħmel l-affarijiet imma la ma kienitx titlob biżejjed. Aħna wkoll, meta ma nitolbux, dak li nagħmlu huwa li nagħlqu l-bieb lil mulej, tant li hu ma jkun jista' jagħmel xejn minflok quddiem problema, sitwazzjoni diffiċli, xi kalamità, hemm bżonn li niftħu l-bieb lil mulej sabiex jiġi. U tafu li hu infatti jaf jissistematizza mill-ġdid l-affarijiet. Nitħeġġu nitolbu l-Ispirtu Qaddis li qiegħed ġewwa fina ħalli jkabbar fina x-xewqa li kellha Marija biex nikkupjaw l-atteġġjament straordinarju li għażlet l-aħjar parti biex bħala nitħeġġu u niftħu l-bib ta' qalbna lil mulej. Nixtieq nistaqsi mistoqsija lilek li qed tisma'. X'inhi l-ewwel reazzjoni tiegħek wara li smajt is-silta tal-Vanġelu li qed nirriflettu fuq llum? Għandna l-Marta u l-Marija żewġ ċaħba, it-tnejn iħobbu lil Ġesu. Stidnuh jidħol jikol għandhom flimkien mal-Apostli. Marta kif rajna tħabtet kemm felħed biex lestilhom ikla tajba. Immoħta Marija għadet ħdejn Ġesu tisma' it-talim tiegħu. Min minnhom għamel l-aħjar? Ġesu jgħid li kienet Marija li għażlet l-aħjar sem. Forsi tweġiba tiegħek imma x-xogħol mhux isir irrid sister. Veru jew mhux veru qed taħseb hekk. Imma għax ma tiġikx ir-reazzjoni wkoll, imma t-talb mhux isir irid. Għalfejn dejjem nitkellmu imma x-xogħol mhux isir irid u nħossuna tqal biex tiġina l-oħra f'moħħna, tiġina n-naħa ta' Marija. Imma l-quiet time li inkun bħal dik l-art bilaċ mixtieqa għal-mulej, inkun bħal dak l-assiż, ifittex is-seb ħalli jmur lejn daru wara lejn sħiħ. Inkun bħal dik l-għażiela tixxenna għan-nixtijat tal-ilma, l-għażiela li tinkidem minn xi serb, jekk ma ssibx l-ilma sa żmien siegħa tmut bil-gidma tas-serb. Hekk issib l-ilma tfiq għax tixxenna għall-ħajja. U jien u int kemm qed nixxenqu għall-ħajja ta' intimità ma' dan li mgħallem maħbub tagħna. Allura eżis semmija għax kultant jien bħalkom jiġrili il-mistoqsija fundamentali illi għamilt jien li l-nifsi quddiem din is-silta u li l-mulej jriedni verament nitlob u naħseb fuqha meta bħal Marija oħt Marta kont qiegħda f'riġlejh quddiem is-sagrament għalli għalfej sister tiġik iżjed kultant ix-xewqa għax-xogħol li hija xi ħaġa sabiħa, imma ma tiġikx il-ħerqa li inti tintefa' iżjed spiss f'riġlejja ħalli tisma' l-erf tiegħi, ħalli tisma' l-kelma tiegħi li jiena ħallejtlek f'dak il-ktieb qaddis li jissejjaħ il-Vanġelu b'mod speċjali. Lanqas qed ngħid il-Bibja, qed ngħid il-Vanġelu ħalli inti tikber fil-erf tiegħi, ħalli inti anke dak li tagħmel imbagħad tagħmlu aħjar, ħalli anke dak li tagħmlu out of love, tagħmlu bl-imħabba, mhux bil-geddu, mhux bit-gergir, mhux bil-qtieħ il-qalb, bidwejjaq. Ejja ħalli nkun nistantik dik il-viżjoni. Nagħlmek dawk il-prioritajiet tajbin li inti għandek bżonn għall-ħajja tiegħek. Kont qiegħda naqra fuq Mader Teresa llum qaddisa li xogħla bħali tafu kien ma l-ifqar fost il-fqar tgħid Ġesu jaħodni għand il-fqar, imma l-fqar jibatuni għand Ġesu. U l-fqar jibatuni għand Ġesu għax jekk ma nkunx b'Ġesu ma narax lilhom fih, u jekk ma narax lilu fihom allura is-sitwazzjoni tkun xi ħaġa diffiċli. U hekku anki fil-ħajja tagħna eżis semmija biex ħajjitna ma tkunx diffiċli neħtieġu s-sosten minn għand dan Ġesu tagħna. Ejjew nifqu ftit hekk għall-pawża mużikali sabiħa ferm fejn ser nerġgħu nisimgħu lil mulej u issi mhux biss lil Marta, imma anke lili u lilek biex ma neħdux rasna u ninkwitaw fuq il-ħafna ħwejjeġ għax ħaġa waħda hi meħtieġa. Nisimgħu is-silta Song of the Heart, Marta, Marta. Martha, Martha, why do you trouble yourself so?
Won't you sit and just let go so I can hold you? Martha, Martha, the things you do, well, they can wait. I promise you, you won't be late if you'll just trust in me. Mary's chosen the better part, you see. Here she sits down beside me, trusting not within herself, and merely waiting on my help, staring deep within my eyes. She saw the love I won't disguise. Do you hear? Christian, Christian, why do you sit and worry so? Oh, you got to let it go so he can hold you. Christian, Christian, all you do to try and make him love you more, well, it can't wait. Just learn to trust in him. Jesus has a better way, you see. He's done it all so that you can go free, no longer trusting in yourself and merely waiting on his help. Learn to look into his eyes. His love for you he will not hide. Do you hear? Ejja beż is-sembija nkomplu nagħmlu ftit riflessjonijiet oħra dwar din is-silta daqshekk importanti li minna jrid itina lezzjoni ta' mħabba dan il-mulej tagħna u jurina x'inhu l-iktar importanti fil-ħajja tagħna. Ma nistgħux ngħidu li Marta m'għamlitx tajjeb ta' laqgħet lil Ġesu, anzi Ġesu kien iħossu komdu jmur għandha kull meta kien jiġi fil-Galilea għal Ġerusalemm, kien jgħaddi mid-deżert ta' Ġuda, kien jieqaf ovvjament Betanja u minn hemm kien imur dejjem għand Marta, Lażru u Marija. Marta tidher però li kienet daqsxejn fasi. U forsi Ġesu lil Marta qed jgħidilha, qed tagħmel tajjeb is-sajjar, imma hemm bżonn daqshekk, hemm bżonn toqgħod taqla d-dinner set kull darba. Nifhmuha ta' qed jgħidha lilna din ukoll Ġesu llum. Hemm bżonn l-ewwel platt, it-tieni platt, it-tielet, hemm bżonn dan kollu, bisimpil forsi qed jgħidilha dil-interpretazzjoni tiegħi, imma qed jgħidilha żgur ħaġa waħda fundamentali li qed jgħidha lili u lilek ukoll eżis semmija. Għamlu il-prioritajiet f'ħajjitkom tajjeb. Jekk int qiegħda dejjem tgħid timħabba ħafna u m'għandek ċans, le inti jeħtieġ titħeġġeġ b'dik il-ħeġġa qaddisa tal-mumenti personali mal-mulej Ġesu, tal-mumenti mhux li toqgħod titlob il-kurunelli u ta' ħafna kliem, imma dak it-talb li tidħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Dak it-talb li hemmhekk tinżar kostum u l-maskri kollha. Li tidħol dajjef quddiem il-mulej Alla tiegħek bl-ispirtu u l-verità, b'ħeġġa kbira biex tiltaqa' verament mal-mulej Ġesu, billi taqra silta mill-kelma tiegħu u tgħid, imma Alla fl-imħabba kbira tiegħu għalija, x'jrid jgħidli b'din il-kelma tiegħu. Ekku anke il-kelma li qed nisimgħu illum. Kemm sabiħa u x'eżis semja it-tarima ta' Marija. Qed turina li mhux biżżejjed li niftaħlu l-bib tad-dar lill-Imgħallem bħalma għamlet Marta. U jien l-istess mhux biżżejjed li nidħol fil-Knisja għal xi laqgħa sabiħa jew għal ċelebrazzjoni ewkaristika, imma importanti li niftaħlu l-bib ta' qalbi. Murandu
bidejk indaf fuq qalbek safja, iftaħ qalbek miegħu. Meta tiftaħ il-qalb tiegħek għal Ġesu tkun bħal dik iż-żerrija li timbet fart tajba, mhux qalb ix-xewk. Bħalma Ġesu wissa lil Marta, timbet qalb ix-xewk għaliex? Imħabba l-ħafna ħsibijiet tad-dinja. Aħna żissemmija qegħdin fid-dinja imma ma rridux inkunu tad-dinja, rridu nkunu differenti. U kif tkun differenti? Li jkollok dik il-ħeġġa ta' Marija u tmur f'riġlej Ġesu. Li jkolli x-xewqa, li nkun niġbaħ lilu, li jkolli l-valuri tiegħu, li jkolli l-erf tiegħu. Żissemmija. Dik hija l-ħeġġa li kellha Marija. Marija fis-silta tal-lum narawha kollha ħeġġa tisma' l-kelma ta' Ġesu u ma ħallit xejn jikkondizzjona jew itellifha biex toqgħod hemm ħalli tisma' lilli mgħallem biex jgħinha tinbidel iktar fih. U hawn forsi ta' min jistaqsi għaliex jien forsi għandi muntanja ta' qudies li smajt u tqarbin, imma għadni ma ħallejtx il-valuri tiegħu isiru l-valuri tiegħu. Għadni ma ħallejtx il-viżjoni tiegħu issir il-viżjoni tiegħi. Dik hija l-ħeġġa għall-kelma talla li kellha Marija. Dik hija l-beatitudni żissemmija li Ġesu tant saħaq fuqha. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ għall-kelma tal-mulej. U għalhekk il-mulej fil-waqt li japprezza anki lil Marta, għax anki hi minn għalija li għażlet issemmi t-tajjeb ukoll, imma Ġesu nisimgħuh jagħti l-ġudizzju tiegħu. Marta, Marta, dik li mħabba kollha Ġesu isejjaħ isimha darbtejn u jgħidilha, int qed titħabat għal ħafna ħwejjeġ. M'hemmx għalfejn tagħmel daqshekk. Forsi Ġesu qed jgħidilha wkoll, be more simple in life. U jien ngħid għalija personali, kemm jien sempliċi fil-ħajja tiegħi f'dak kollu li nagħmel. U għalhekk lil Marta jien qed nikkritika daqsxejn iżjed għax qed nara kultant li l-nifsi fiha. Kemm jien kapaċi, kemm jien show off, naħdem u ninsisti u niffatika. Mbagħad marel il-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 12 jirrakkuntanna l-fatt ta' dak li ħadd li mħażen. Semmejnija jidilli fil-programm tal-ġimgħa li għaddiet. U bena oħrajn flokom tiftakru, imlijhom bil-qamħ u l-ġid tiegħu kollu, imbagħad qal lilu nnifsu, għandi ħafna ġid merfuħ għal ħafna snin. Issa niekol, nixrob u nitenna. U Alla qallu, iblaħ li jint dal-lejl tkun mitlub trot ruħek u dak li jinti ħżint ta' min ħajkun. Imma aħna żissemmija ma nirrealizzawx. Sabiħ ix-xogħol, sabiħa l-ħidma, imma trid tagħmel il-prioritajiet tiegħek tajjeb. X'jiswielu l-bniedem għajt li jikseb id-dinja kollha imbagħad jitlef ħajtu u kemm nara nies jitilfu ħajjithom biex iktar jiksbu dawk l-affarijiet tad-dinja. Żissemmija lanqas ħaq kafeta ma nieħdu magħna. Taf x'tieħu miegħek dak li tkun tajt, dak li żżommu taħżen għalih int talleħ warajk. Dak li tkun tajt, dak li tieħu miegħek. Ma nafx hekk qegħdin nirrealizzaw dan li qed ngħid, imma aħna marbutin wisq, aħna kultant kollna reba. U għalhekk Marta, int qed taħseb għal ħafna ħwejjeġ, imma hija Marija li għażlet l-aqwa parti, dik il-parti li ma titteħdilix kemm sabiħawx, dik il-parti li ma titteħdilix. X'inhi l-parti li ma titteħdilix? Li qed tiftaħ ħajjita għalih, li qed ħallih jagħtiha dak il-ferħ, dak l-erf li bih tkun tista' tara l-viżjoni. Inħeġġiġkom żissemmija tindunaw li għandna bżonn il-viżjoni tal-mulej Ġesu, għandna bżonn l-ewwel nett fuq skala personali u għandna bżonn ukoll anki fuq skala nazzjonali x'kultant kemm insewwet qalbi nidħol fl-internet u nara ċerti kummenti nibda nistat biex forsi nara kumment nisrani nistat mijiet ta' kummenti. Noqogħdu attenti żissemmija x'kummenti nagħmlu, l-ebda bniedem ma hu problema.
Ejjew nitolbu b'sinċerità kbira ekku għal dil-viżjoni li Ġesu jtina u li għandna bżonna biex ikonna l-ħeġġa li nintefgħu f'riġlejh, ħalli naraw dak li hu biss jista' jurina, ħalli naraw dak li d-dinja ma tistax tara, imma aħna naraw għax aħna nintefgħu f'riġlejh, għax aħna rriduh li jibdlilna u jagħmilna insiru aktar nixbħu lilu. Fiex nixbħu lilu fil-viżjoni, fl-erf, fl-attitudinijiet tiegħu, fil-qalb ħelwa u umli tiegħu. Enni mulej, ħalli nimbidel, tini mulej il-ħeġġa li nisma' l-kelma tiegħek u nibni fuqha għax hekk persważa li nkun nibniha fuq il-blat. Nitolbu wkoll lill-Omna Marija ħalli tenna mhux biss nisimgħu il-kelma imma nħalluha tinżel f'qalbina biex tagħmel fina il-frott meħtieġ. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.